Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-quddisa, narfu n-nuqqasijiet tagħna u narfu wkoll li mħabba kbira li Alla għandu għalina. Għalhekk nitolbu maħfra ta' dawk in-nuqqasijiet speċjalment meta ma għamilniex skont dik li qalilna Ġesu. Kif smajna l-bieraħ fil-Vanġelu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-ferħ tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għall-irwieħ tal-familja, Buġejja, Azzopardi u Borġ. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Mexxi l-emejjel tagħna skont ir-rida tiegħek biex fl-isem inbirek l-Għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u bijek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin qiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jgħader il-dawk li ma jafux u li jiżbaljaw. Għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba fek għandu joffri sagrifiċċji għad-nubiet tiegħu wkoll, bħalma joffrihom għad-nubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu f'idejh dal-ġieħ għalih innifsu, imma biss min hu msejjaħ minn Alla, sewwa sew kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qassis il-kbir, imma dan tagħulu Alla li qallu: Ibni int illum jien nissiltek. U kif jgħid ukoll band oħra: Int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bid-dmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu, wara li Alla għamlu l-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil-Alla. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi: oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt rijlejk. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettu tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-sebħ. Bħal nida jien nissiltek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej
u ma jisobiex bih. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis bħal dejjem għal Melkisedek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, tarbel is-sibijiet u l-femiet tal-qalb. Inmulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Darba waħda id-disċipli ta' Ġwanni u l-Farizej kienu sajmin u ġew u qalu lil Ġesu: għaliex id-disċipli ta' Ġwanni u d-disċipli tal-Farizej isumu u d-disċipli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu: huwa l-ħbieb tal-arus ser isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom? Sakemm ikollhom l-arus magħhom mhux se jsumu, imma jasal il-jum meta l-arus jittieħdilhom u mbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida għax inkella r-roqqa ġdida issellet il-qadim u trita tikber. U ħadd ma jqiegħed l-inbit ġdid f'damiġġani ġodda tal-ġild għax inkella l-inbit jifqa id-damiġġani u jintilef kemm l-inbit u kemm id-damiġġani. Iżda inbi ġdid jitqiegħed f'damiġġani ġodda. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu l kellemna fuq ħaġa sabiħa għaliex isemmilna l-arus, isemmilna l-inbit ġdid u fl-iskrittura kemm fl-Antik Testament u kemm fil-Ġdid Testament fejn ikun hemm simboliżmu ta' arus jew festa ta' tjeċ jew inbit frott id-dilja huma sinonimi mal-imħabba u l-ferħ li Alla jagħti. Jekk tiftakru il-bira waqt il-qudiesa fl-ewwel qari smajna li l-arus jitaxxa barustu u l-arusa wkoll tammira titaxxa bl-imħabba tal-arus. U dan ifisser li Alla għalina huwa l-arus tgħidilna l-Iskrittura għax l-arus ifisser relazzjoni ta' mħabba ta' ferħ bejnietna. U Alla hekk irid minna għandu relazzjoni tagħna għax iqisna li aħna l-arusa u l-arus. U hawnhekk irridu nifhmu anke fil-Vanġelu għaliex Ġesu semma li id-disċipli tiegħu dment li jkunu mal-arus ma jistgħux isumu. L-ewwel talima li nieħdu minn dan il-Vanġelu tal-lum huwa din illi min huma qut mal-arus hemm il-ferħ, hemm l-imħabba. U Alla hekk irrid ifakkarna aħna il-poplu tiegħu, aħna l-arusa tiegħu, illi Alla għandu relazzjoni magħna jew aħjar irrid jagħmel relazzjoni magħna ta' mħabba u ta' ferħ. Issa forsi xi ħadd jgħid jekk aħna nkunu maqudin ma' Alla, speċjalment ma' Kristu, li kellemna, li jagħtina l-kelma tiegħu, li fl-Ewkaristija jagħtina ġismu bħala ikel, kif nistgħu nkunu ferħanin meta għandna tant problemi fil-ħajja? Ġesu ma jfejjeqniex mill-mar tagħna, mill-problemi tagħna, imma bl-imħabba tiegħu
jatina il-kuraġġ li ngħixu dak id-batijiet b'sens ferriħi. U dan huwa wieħed mill-frutti tal-fidi tagħna, għax fejn hemm Ġesu hemm imħabba u ferħ. Smajna wkoll il-bieraħ bil-Vanġelu ta' Ġesu li ħasem fit-tiex ta' Kana, u hemmhekk x'qed jgħidilna illi min huma Ġesu għandu l-imbit. L-imbit ifisser għandu l-grazzja t'Alla, għandu l-imħabba t'Alla. Marija x'qalet il-Ġesu m'għandhomx imbit, ridet tgħid fi kliem ieħor din il-koppja għandha problema. U Ġesu b'dak il-miraklu immiktar bil-preżenza tiegħu u qal li hu dak l-imbit li ferra il-bnedmin. Allura anki hawnhekk eżis bieb, irridu niftakru ftit. Aħna nħossu din l-imħabba dan il-ferħ li Ġesu irrid jagħtina. Veru li mhux dejjem u faċli li tkun seren quddiem problema kbira, speċjalment fejn jidħlu problemi ta' saħħa, fejn jidħlu problemi ta' relazzjonijiet, fejn hemm diffikultajiet. Ġesu jekk kun ruf tagħna għandna jkollna l-kuraġġ li ngħixu ferħanin. Għaliex dan li jrid minna u l-ferħ fejn jiġi. Meta aħna nippruvaw u nagħmlu l-almu tagħna li nwettqu dak li jgħidilna hu. Biex hekk qalet Marija lil għaddejja tat-tiex ta' Kana, għamlu dak li jgħidilkom hu. Għamlu dak li qalilhom Ġesu u x'ġeb ferħ kontinwi għal dik is-sitwazzjoni imbarazzanti li kienet inħolqot fit-tiex ta' l-arajjes. Din hija l-ħajja tagħna. Nixtiequ ngħixu fil-ferħ imma minn toppi. U dak li ntoppi huma dejjem tentazzjoni tal-ħażen biex ma nafdawx fih. Kif għamlu id-dixxipli ta' l-Fariżej u ta' Ġwanni, ġibu fid-dubju għaliex id-dixxipli tiegħek ma jsimux. U tagħhom risposta. Fejn hemm jien, fejn hemm l-imħabba tiegħi, hemm is-serenità, hemm il-kuraġġ, hemm it-tama. U bad jgħidilna talima oħra, għax jgħidilna dejjem fl-imbit. Iżda mbi ġdid jitqiegħed f'dam il-ġani ġodda. Xi tfisser din l-espressjoni? Illi ma' Ġesu għandna ħajja ġdida. Fil-Vanġelu smajna wkoll meta jiġi nieqes jieħtieħdilhom l-arus imbagħad isumu. U hemmhekk hija referenza għal meta Ġesu kien fuq is-salib. Id-dixxipli x'kien raħ fuq is-salib qataw qalbhom għax kienu jemmnu se jkunu s-Salvatur u rawh hemmhekk imdendel fuq salib. Imma mbagħad tliet ijiem wara rawh imqajjem. Allura reġgħu ġeddu il-fidi tagħhom, ir-relazzjoni tagħhom mal-mulej. U din hija istedina li għamlilna l-Vanġelu tal-lum ukoll li aħna għandna nilbsu il-libsa ġdida kif jgħidilna San Pawl, aħna u liet id-dawl. U allura nilbsu l-armi tad-dawl. U dawn l-armi tad-dawl huma l-imħabba u s-serenità. Ejjew nafdaw verament fil-mulej li anke llum fis-sitwazzjoni li qegħdin fija irid jagħtina l-inbit tiegħu, il-grazzja tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-ferħ tiegħu, l-għaqda tagħna miegħu. Ejjew nilqawha bħala d-don tal-grazzja ta' Alla. L-Evanġelju huwa inbit ġdid li jferraħ il-qalb u jagħti ħajja ġdida. Nitolbu l-Alla jagħtina l-qawwa li nġeddu kollox fi Kristu u ngħidulu: Mulej int il-qawwa tagħna, mulej int il-qawwa tagħna. Sabiex l-insara mifrudin bejnietom isaħħu bit-talb u dialogu li tfittxa tal-għaqda sħiħa nitolbu.
sabiex dak li huma bil-għaġġ u bil-ġuħ għall-ġustizzja isibu kien u solidarjetà fl-insara impenjati fil-ħajja politika u soċjali nitolbu. Sabiex is-sawm tal-insara ikun sinjal ta' stennija tal-mulej u l-mezzi ta' għajnuna għal min u fil-bżonn nitolbu. Sabiex din il-komunità nisranija hawnhekk miġbura fis-santwarju u maquda bil-mezzi soċjali taraf issib modi ġodda kif tirrealizza il-Vanġelu fil-ħajja ta' kuljum nitolbu. Nitolbu għal paċi li jidher li hemm sinjal tajjeb biex din it-tregwa fil-gwerra fil-Lvant Nofsani isseħħ għal dejjem nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore che ci dia la sua gioia, il suo amore attraverso la Chiesa, perché noi possiamo rivestirci di nuovo vestito del battesimo, perché possiamo vivere come figli tuoi. Preghiamo, nitolbu. Il-res u kol it-tal personali tana. Il-res u d-dimek mulej dawn it-talbet tana fil-fiduċja li jgħat tilqana għal-mejda tijek ta' tieċ illi ħajjejt għalina Ġesu Kristu li ilu ġeħ u glorja issa u għal dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fi tubitek tajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit tubitek tajtna dal-imbit li għedin nofrulek, frott ta' d-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn l-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu it-tifkira ta' dan is-sakrifiċċju isseħ l-emejjel tal-fidwa tagħna f'imħabtek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħaj. Għax int fik it-tiba li ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana ifaħru smawiet ma' serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa li tolbuk it-tifrir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija.
Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid għal-maħfra ta' d-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dannu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, xandu bil-fer għaw mettijek, nistennew ksa ma tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dan, tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għaxoġbuk til-għana għawn u dimek biex naħduk. U mitċakontani tolbu l-Spiritu Santu jgħadna ġisewijet, li jinna nifdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda mad-dinja kolla, u għettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tan Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar fil-qaddeja tijek tal-familja Buġeja, Attupardi u Borċ li joġbok issejħilhom għal għandek minn d-dinja. Ftakar ukoll dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-sebtijek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Prega u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nserbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. B'tama ejjew inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missirna li jinti f'ismawet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu għati għalina, la d-daħħalniex fid-ġrib iżdaħrizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tijek, inħallilkom islem, natikom islem tijaj, la tħaris lejn id-nubet tana, iżda ħares lejn il-fidi tal-knisja tijek. Għati jaslemu laqda li intrit fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxi. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser li tqarbu ikunu jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li naħħi d-nubet ta' dinja. ħajli naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Mister li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Atina mulej l-Spiritu tal-imħabba tijek biex kif tmajtna l-kol mill-ħobza wahda tal-Eukaristija, ekku kol fit-tjiba tijek ta' minna qalb wahda bejnietna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex naqdu l-intenzjonijiet tagħna li bihom ġejna nċelebraw dil-qoddis hawnhekk u wkoll nitolbu l-Marija biex laqda bejn l-insara kollha f'din il-ġimgħa ta' talb għal din laqda isseħħ kif hija xewqa kemm tal-Papa tagħna u kemm ta' kapijiet oħra tal-knejjes insara. Ngħidu flimkien bil-qalb. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesus. Qaddisa Marija Ummalla, tlobalina metinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna